Il-ħidma fuq il-mozzjoni għall-unjoni ċivili bejn koppji tal-istess sess mixja b'ritmu tajjeb tanti li meta l-Parlament jerġa' jiltaqa' wara l-waqfa s-sajf, il-Gvern ser ikun qed jgħaddiha bħala liġi. Waqt it-tielet laqgħa ta' konsultazzjoni mal-membri tal-kabinett bit-tema Gvern li jisma', il-Ministru għad-Dialogu Soċjali, Affarijiet tal-Konsumatur u Libertajiet Ċivili Helena Dalli qalet li nħoloq kunsill konsultattiv għal pariri dwar issues li għandhom impatt fuq il-komunità LGBT. Fil-programm elettorali il-Partit Laburista wiet illi minnu fih inresqu liġi għall-unjoni ċivili, fil-fatt nista' nħabbar illi qed isir ix-xogħol fuqha u qegħdin nippjanaw illi wara s-sajf inkunu nistgħu nippreżentaw din il-liġi fil-parlament. Suġġetti li tqajjem ukoll diversi drabi mill-udjenza preżenti kien dak tal-inklużjoni kemm għal persuni b'diżabilità, persuni LGBT kif ukoll l-immigranti. Dwar dawn il-preokkupazzjonijiet il-Ministru Helena Dalli semmit numru ta' inizjattivi li għandhom jgħinu biex tittaffa din il-problema tal-esklużjoni soċjali. Dwar il-persuni b'diżabilità il-Ministru Helena Dalli talbet lil ġenituri sabiex jgħaddu formalment il-proposti tagħhom. Nieħu gost niltaqa' magħkom u tadduli formalment il-proposti tagħkom lili u l-kollega tiegħi Mari Luis Kolejro ħalli flimkien nkunu nistgħu immexxu l-qudiem l-ideat tagħkom. Fost is-suġġetti l-oħra li tqajmu waqt din il-laqgħa kien hemm dak tan-nisa fid-dinja tax-xogħol. Il-Ministru Helena Dalli saħqet li minkejja li għandna ħafna nisa kwalifikati u kompetenti daqs l-irġiel għal xi raġuni dawn qed jiddeċiedu li jieqfu jaħdmu. Fil-fatt insibu li pajjiżna ħafna drabi jikklassifika lejn l-aħħar postijiet tal-istatistika dwar ir-rati tan-nisa fix-xogħol. Tqajmet ukoll il-kwistjoni ta' childcare centers b'xejn li hija mirata mill-Gvern bħala inċentiv għan-nisa sabiex ikomplu jaħdmu.